Sentenza sospiża għal Sava Kokir u Dragan Jovanovic, żewġ Serbi ta' 24 sena li kkawżaw ġrieħi gravi fuq terza persuna ta' nazzjonalità Svediża. Il-każ seħħ ħsieb tal-ħabta tal-4:15 filgħodu fi triq San George Pace fil-F'San Ġiljan. Il-prosekuzzjoni mmexxija mill-Ispettur Keith Sherry akkużat ukoll iż-żewġ ġuventur li kisru l-paċi pubblika. Il-prosekuzzjoni qalet li l-akkużat obda l-ordnijiet tal-Pulizija filwaqt li l-akkużat ieħor ħarab minn fuq il-post. Il-vittma ġiet ċertifikati li kellu ksur f'imnieħru wara li ttieħed l-isptar Mater Dei għall-kura. Id-difiża nnotat li l-akkużanti ddispjaċihom ta' dak li għamlu u dakinhar raw 5 persuni sejrin lejhom li ħasbu li se jattakkawhom. Id-difiża ma kontestatx il-validità tal-arrest u talbet għal sentenza sospiża. L-imputati tnej wieġbu li huma ħati għall-akkużi miġuba kontrihom wara li kellhom il-ħin biex jirriflettu l-ammissjoni tagħhom. Il-qorti preseduta mill-Maġistrat Charmaine Galea ikkundannathom għal sentenza priġunerja sospiża għal sentejn dan filwaqt li l-istess qorti ħarġet ordni ta' protezzjoni fil-konfront tal-vittma.